U għafat li jekk kemm il-darba naqbdu nikbru fl-età jaf isir iktar diffiċli biex niftakru. Affarijiet sempliċi li konna nagħmluhom ta' kuljum bħal ma żomm il-kontijiet tal-bank aġġornati jew li tħallas il-kontijiet jaf jekk kemm il-darba taqbad tikber tibda ssiba iktar diffiċli biex iżomm ir-ritmu tagħhom. U importanti wkoll li bħal kollox fil-ħajja naħsbu għal-futur. U jekk kemm il-darba nixtiequ li meta nikbru sew neqpaw ngħixu il-ħajja li dejjem xtaqna u neqpaw namministraw il-flus tagħna stess bl-iktar mod għaqli, hemm bżonn li nippjanaw bil-qudiem. Għalikom illum għandi ftit pariri żgħar li forsi tistgħu iżommuhom jekk intom forsi qegħdin tikbru fl-età u qed issibuha diffiċli biex tamministraw il-lat finanzjarju tal-ħajja tagħkom kif kontu tamministraw qabel. Nibdew bl-ewwel billi nitkellmu dwar il-kontijiet tal-bank. Jekk hemm il-darba għandek iktar minn kont tal-bank wieħed, iffoka l-attività ta' kuljum tiegħek fuq kont tal-bank partikolari. Uża kont tal-bank wieħed. L-oħrajn tista' sempliċement talaqhom jekk mhux qed tużhom jew inkella ma teqpax tużhom biex inti tibda tuża kont tal-bank wieħed. L-istess huwa applikabbli għal credit cards. Jekk għandek iktar minn credit card waħda, iffoka kollox fuq credit card waħda. Naqqas il-credit cards biex inti ikollok punt ta' referenza bħala credit card wieħed biss. Jekk iċ-checkbook m'għadikx tużah jew inkella tużah rari ħafna, aqbad u għalqu. M'għandikx bżonn li inti jkollok checkbook jekk mhux qiegħed tużah, assolutament ma fihx bżonn. Jekk għandna nitkellmu dwar il-kontijiet, huwa importanti li inti tikkrea lista tal-kontijiet li inti trid tħallas. Jekk kemm il-darba ikollok lista tal-kontijiet li jridu jitħallsu u tpoġġihom f'post fejn inti tkun tista' tarahom b'mod regolari, imbagħad għażel li timmarka jekk kemm il-darba tkun ħallast kont biex inti jekk immarkajt kont huwa mħallas ma trix toqgħod taħseb hekk tħallas jew le. Sistema tajba ħafna tista' tkun li inti taqbad il-kontijiet li ma tkunx għadek ħallast u twaħħalhom mal-friġġ. Imbagħad jekk kemm il-darba tkun ħallast u kont, imbagħad taqbad u tpoġġi kollox b'mod pulit f'file. Hemm ukoll sistema fejn il-kontijiet regolari tiegħek bħal huma l-kontijiet tad-dawl jew il-kontijiet tat-telefon jistgħu jitħallsu b'mod awtomatiku mill-bank. Dak li jissejjaħ direct debit. Din tista' tkun idea tajba ħafna sabiex inti dejjem taċċerta ruħek li l-kontijiet tal-bank qegħdin jitħallsu fil-ħin u qegħdin jitħallsu sabiex ovvjament tnaqqas problemi ulterjuri. Jekk tidħol fis-sit ta' gemma.gov.mt hemmhekk ħassib ħafna informazzjoni relatat mal-aspett finanzjarju tal-ħajja tiegħek jekk kemm il-darba taqbad tikber fl-età. Pariri sewja li jekk iżomm magħhom żgur ħajamlulek il-ħajja iktar faċli.